بيت واحد يعني. شو هاي لا بطل. Ja, heb je mis. Look, the Tony is here. Hey, you're Jenny. وانت عشان تترك من خطر كمان. ما يجيب داو يوضو ايه يلبس داو لا يجوا في الصدق من عمره ما يحلوا يا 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 سلام ما يغني يا جاي بالبريست ولا بالترديه ولا Ja, så hade det varit med jag. ايه الكاميرا ايه الواير الكاميرا يقسم الصوت ايه ايه هي تتعامل No. Transmission is coming. It goes out the wire. In half an hour it will be open. Genom makarna då? Yeah. Genom makarna? Det är ju nog bara det. Så att ni säger att det var så här. Yeah.
Isolat quando Schneider, Schneider, għanna s-sittaw n-soffi s-sama. Italia u ma tas. Italia u di. Sassama għafna għazmi. Ma tjaqta. Tella biġemma. U ma xaħi ġeġeġa proċessi. L-erba u s-soffi. Il-ħamsa soffi s-kessi għazmi. U ma kuddi s-soffi. Il-mettom ma nfawċo. T-stana u xorta barra għalli. U ma nja. Il-television, bil-live. الخمسة سوبوز تامة مش طريقتها واشن نفسية واشن ميدا التكويش اللي يدو فلير بونوس إن شاء الله فلير بونوس ساعة اوكي صلاة الجيل Fuġġija ma kien inżol. Switch ġol. Fuġġor? Switchor. Għanna zoltar bin bulta. Switchor. and this yeah L-erba kien jieħdu. L-erba jew l-erba kosta li waqqaf. L-erba kosta li waqqaf il-mexbur. Vojt jew il-blej. Baċi jistru għabi, parki għal-kamerini. Ġaj doktor. Manuel għallet l-erba u nofs ħagġek ħajibdaw xan.
Fil-fatt, issa ser inkantaw lejn is-santwarju ta' Pinu.
fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Aħna l-koll għaxħana għall-imħabba tiegħu. U propju għalhekk kull din il-ħidja għandna fostna umana li Verġni Marija. Għaliex min għal Marija għamlu, Marija x'waslu għandina. Nagħtu bidu għal din il-mixja billi nikkontemplaw il-preżenza ta' Marija fostna u flimkien vuċi waħda lill-Madonna ta' Pinu ngħidula Ejja Marija, kun magħna kull ħin. Wassalna għal Kristu l-istema Emin. Fil-dan il-pellegrinaġġ, permezz tat-talba tal-żar Mulkan, sejrin immeditaw il-preżenza ħalija ta' Omna Marija. Kontinwament waslilna lil Kristu. Kif naraw il-figuri il-nixex tal-mixja tal-pellegrini tul it-triq lejn is-sanktuarju. Inkantaw l-innu mill-Maqdes ta' Pinu. Isma' it-talb tagħna. Eħna serna wieqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marja Santisma, urina li inti omna. Għalik tisma' talbna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem għalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna. Eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwet kollha. L-aktar dawk li għandhom bżonn tal-bnina tiegħek. L-ewwel misteru, inħarsu lejn Marija bħala għajnuna tal-insara. Matul iż-żjara ta' xbija għażiża tagħha fil-komunitajiet tagħna, Marija semet it-talba ta' wlieda l-insara biex hi taqbes għalihom quddiem bina Ġesu u tgħinhom fil-ħtiġijiet tagħhom. Irroddula ħajr ta' kemm grazzi xerdet u tibqa' ixxerret fuqna bħala omm li tindokra lill-ulieda fil-ħwejjeġ kemm tar-ruħ u kemm tal-ġisem. Flimkien magħha nitfgħu ħarsitna lejn il-mulej u ngħidu ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraq falla is-Salvatur tiegħek. U issa nkantaw strofa mill-innu mill-Maqdes ta' Pinu. Oh
Grazzja mimlija l-mulej miegħek. Kajent fost in-nisa u mbilek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummanna il-probalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima li Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbir kajent fost in-nisa u mbilek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummanna il-probalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbir kajent fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummanna it-probalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbir kinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummanna it-probalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbir kajenti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummanna it-probalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbir kajent fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummanna it-probalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbir kajent fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummanna it-probalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbir kajenti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummanna it-probalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nkantaw il-glorja flimkien. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma talbna Ġesu li twilet għalina, u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru, inħarsu lejn Marija bħala l-om tal-ħniena u kien tal-mitimbin. Min jaf kemm qlub maqsuma u mtaqla mill-istess dnub tagħhom marru jiġru f'riġlejn Marija f'dawn l-aħħar jiem u ferraw f'ħoġora il-vizzji illi bihom iħossuhom marbuta, is-sens taħtija li taqqalhom u l-weġġat li ċartulhom qalbhom. Irroddula ħajr għaxi x-xottat id-dmuħ ta' wlieda u kennet taħt il-mantar tagħha tant penitenti li resqu għal maħfra ta' bina fis-sagrament tal-qrar. Flimkien magħha nitfgħu ħarsitna lejn il-mulej u ngħidu iva, il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien. Inkantaw strofa oħra mill-innu mill-maqdes ta' Pinu.
missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-ard. U bżnata kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma talbna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwek kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru, inħarsu lejn Marija bħala s-saħħa tal-morda. Waħda mill-waqfiet l-iktar sinifikattivi tal-pellegrinaġġ li fih il-Madonna ta' Pinu ġiet iżżurna permezz ta' xbija tagħha kienet fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Kull fejn terqet Marija dilket bid-duwa tal-imħabba tagħha il-ġrieħi ta' tant morda. Irroddula ħajr għax-xita ta' grazzi ta' fejqan minn mart kemm spiritwali u kemm fiżiku li ittibat fuq dawk li jersqu jitolbuha b'fidi sħiħa fil-qawwa ta' bina. Flimkien magħha li tfgħu ħarsitna lejn il-mulej u ngħidu iva, il-mulej xeħet għajneh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Inkantaw strofa oħra mill-innu mill-Maqdes ta' Pinu.
li fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. U bżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik jisma talibna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru, inħarsu lejn Marija bħala is-sultana tal-familja. Il-familji tagħna taw widen għas-sejħa li saritilhom biex ma jibżgħux jieħdu għandhom u f'darhom lil Marija u jafdaw it-tlajja u l-inżul tagħhom fidejn din l-omm li wkoll rabbit familja ma' żewġa Ġuseppi. Irroddula ħajr għax hi qatt ma titlaq għajnejha minn fuq il-familji tagħna u nitolbuha is-saltan f'nofshom biex jibqgħu jgħozzu il-qdusija tal-għaqda taż-żwieġ u tal-ħajja mill-bidu sa tmiem tagħha. Flimkien magħha, nitfgħu ħarsitna lejn il-mulej u ngħidu, iva, is-setan jagħmel magħna ħwejjeġ kbar. Nisimgħu strofa oħra mill-innu mill-Maqdes ta' Pinu. Amen.
Ħbirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma talbna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru inħarsu lejn Marija bħala sultana tal-paċi. F'kull post li fih il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu waqaf għall-24 sija, ħafna setgħu iħossu l-atmosfera ta' devozzjoni, paċi u kalma li mela l-knejjes tagħna. Għax Marija kull fejn tmur ixxerret fwieħa ta' slim u għena. Irroddula ħajr għal paċi ta' bina Ġesu, prinċep ta' slim, li jisawbet fil-qlub, fil-familji u fil-komunitajiet tagħna. Bil-penn li taħt ħarsita inkunu dejjem strumenti ta' paċi fis-soċjetà tagħna u fid-dinja. Flimkien magħha, nitfgħu ħarsitna lejn il-mulej u ngħidu hawn jien il-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. Inkantaw innu ieħor strofa oħra mill-innu mill-Maqdes ta' Pinu. Oh
fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma talbna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwek kollha l-aktar daw li għandhom bżonn tal-gnina tiegħek. Inkantaw is-Salve Reġina. Għal-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet,
jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nitolbukom li issa tħallna propju fuq it-suntir tas-santwarju, importanti ħafna li kulħadd jibqa' fuq it-suntir u mhux ħden il-bib tal-Knisja għaliex l-ewwel kif jinfetaħ il-bib jidħol l-inkwadru tal-Madonna. Mal-kant ta' l-innu ta' sena Marjana x'in naslu għall-Ave Marija nollu il-flambo fl-imkien sabiex nagħtu merħba ħinja lil Madonna ta' Pinu, is-Sultana tal-familji tagħna. Illum fisimkom nixtieq insellmilha bl-istess kliem li kien niżġilha l-poeta Awċi George Pisani. Ħabbejtna bil-bosta, ħabbejtna Marija, int ħtartna mill-kotra, għażiltna mill-bqija. Bik biss aħna mkabbra, Madonna ta' Pinu, min hux għandu ismek kull Awċi fuq ġbinu. U brasna merfuqa neħduh kull imkien bħal fjamma li tixħed bil-lejl ta' kull żmien. Madonna ta' Pinu sat-temma ta' snin il-ġieħ tiegħek jiddi fuq ras il-Awċin. Inkantaw issa l-innu tas-sena Marjana u mal-Ave Marija nollu il-flambo inkantaw fl-imkien. ċabċiba oħra il-sitna Marija ta' Pinu fil-waqt li tirritorna lura lejn is-santwarju tagħha.
Ave Maria, nolu l-flambo il-fuq. Talba sabiħa. Ejjew ninġabru għal dan il-mument għażiż fejn ir-raj spiritwali tagħna l-Liss of Mario Grech ipoġġi l-familji tagħna taħt il-ħarsa materna tal-Madonna ta' Pinu. Imqazza Verġini Marija, Sultana tal-familja, illum ġibnik lura fis-santwarju tiegħek ta' Pinu. Irroddulek ħajr talli dawn il-15 inti ġejt iżżurna. Xtaqniek tibqa' iktar magħna. Imma din hija darek. U allura niġu issa aħna nżuruk bħalma qegħdin nagħmlu llejla. Għaliex minn qalbna irridu npoġġu il-familja tagħna taħt il-ħarsa materna tiegħek. Om tal-ħajja, tempju tal-Ispirtu Santu. F'ġufek li bentalla sar bniedem bħalna. Għamel mill-familja tagħna santwarju ħaj fejn bimħabba tiġi meqjuma bimħarsa il-ħajja. Il-ħajja sa mill-bidunet tat-tnissejl tagħha u t-tmiem naturali tagħha. Marra ta' skiet minn din id-dar tiegħek kompli wassal l-istedina tiegħek lil kull familja biex tinġabar fi skiet tisma' lil-libnek. Enna narfu u nozzu il-leħen ħelu tiegħu. ħajkun kliemu il-pedament tal-familja tagħna. Om u għalliema tal-ħajja, irridu li Kristu jkun iċ-ċentru tal-familja tagħna biex fija jikbru sentimenti ta' mħabba u maħfra, ta' ħniena u tjubija, ta' ħlewwa u sabar, u hekk is-sliem ta' Kristu jammar fina. Sieħba tal-feddej li mxejt it-triq tas-salib, imxi magħna illum u dejjem biex meta nħabtu wiċċna mat-tentazzjoni, mal-mart, mad-batija u ħsibijietna jiddalmu, inti tkun il-gwida li twassalna għand Kristu, it-triq, il-verità u l-ħajja. O Madonna ta' Pinu, fil-mixja lejn is-sema pajjiżna, żomm ħarstek fuqna sabiex nikbru
fl-imħabba lejn Alla, lejn xulxejn u lejn ħutna, ħalli nkunu xhieda ta' Kristu, is-Salvatur tagħna. Amen. Mikrofon. Nitolbukom sabiex issa nidħlu fis-santwarju. L-ewwel jidħol l-isqof tagħna flimkien mas-saċerdoti u s-seminaristi. Imbagħad jidħol kulħadd bil-mod. Fis-santwarju hemm post għal kulħadd. Kif inkunu f'postna imbagħad nilqgħu b'ferħ kbir lil Madonna lura f'dara. U hekk tassew tkun hi illi tlaqqana ma' bina fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagrifiċċju tal-Quddiesa. Inkantaw l-innu lil Madonna ta' Pinu mill-Maqdes ta' Pinu. Bil-mod ħalli nistennew lill-isqof lis-saċerdoti u lis-seminaristi biex jidħlu fis-santwarju.
min għandu nixelu ix-xema illi għandna mela nixalu il-flambo ħalli issa nagħtu merħba lill-inkwadru tal-Madonna ta' Pinu. Nixalu ix-xema ħalli nilqgħu dalwaqt l-inkwadru tal-Madonna ta' Pinu lura f'dara. Mela, inqumu bil-wieqfa ħalli issa nilqgħu lura fis-santwarju l-inkwadru tal-Madonna ta' Pinu. Nqumu bil-wieqfa ħalli nilqgħu fostna l-inkwadru. Nilqgħu l-inkwadru b'ċabċipa kbira. Nilqgħu lura fostna o Madonna ta' Pinu f'dan is-santwarju. Inkantaw l-innu l-inkiteb apposta għal din l-okkażjoni.
ċabċipa lill-Madonna. U issa sakemm is-saċerdoti iħejju ruħhom għal qudiesa ngħidu l-kurunella lill-Madonna ta' Pinu. Slima lik bejba mqazza, ena u ferħ tagħna l-bnedmin, ena u ferħ tal-anġli kollha, għax hawn koll talla l-ħanin. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Kif ninsabu b'qima kbira fir-riġlejn tiegħek mixquta, iġbed lek il-moħħna, ir-ruħna, tħallihomx mal-art marbuta. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt. Malta u Għawdex gżejjer tiegħek, inti bożza lilhom ħtart, sabiex minnhom jingħatalek laqwa ġieħ fuq dina l-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Min ġol-ġenna jaħanina, oġbok tħares ħarsa lejna, biex tifridna minn kull fruwa, bil-qdusija ruħna imżejna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa
u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U aħna uliedek smajna leħnek f'din l-amara mqazza tiegħek. Tajja ħdejk inġbarna, ma nsibux għena ħlif miegħek. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Jekk inħarsu lejn ġbijietek, bl-akbar ferħ qalbna titenna, għaliex minna ħirġadija li tfakkarna f'dik tal-ġenna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija ħares lejna, aħna wliedek mitinbin, nissel f'qalbna nar ta' mħabba lejn Ġesu sidna ħanin. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik o bint tal-Missier Alla. Slim għalik om tal-iben ta' Alla. Slim għalik o għarusa tal-Ispirtu Santu. Slim għalik o amara tal-imqazza Trinità. Flimkien ngħidu 3 Ave Marija f'ġieħi 3 ijiem li l-ġisem tagħha dan fil-qabar. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Issa nippreparaw għall-qudiesa permezz tal-kant tal-bidu libsa ta' ġieħ. Inqumu bil-wieqfa ħanilqgħu lis-saċerdoti. Signora ta' sema, Signora ta' xemx, Signora tal-qamar,
Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kum. Ħuti, ejjew fl-imkien narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lill-Alla l-imbierek. Il-mulej tagħna lill-ommu bħala tagħna. Kemm il-qajnija bħala omna lil Marija. Marija li hija wkoll mudell għalina ta' kif nimxu wara Kristu. Kemm inħarsu lejja biex inkomplu nitalmu nkunu dixxiepli tal-mulej. Marija hija l-Knisja. Marija tirrappreżenta lilna l-koll bħala Knisja. Kemm għandna l-qalbna l-Knisja. Kemm noqogħdu attenti biex ma nfirux il-Knisja. Bibtijiet ta' dan kollu nitolbu maħfra lill-Alla l-imbierek.
Nisqar l-Alla li jista' kollox li l-komputi jiena dnib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, bil-ħallejt berijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġini, l-Anġel u l-Qadisin kollha u li l-komputi tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu u Alla ħanin iqaf magħna bnedmin dajfa biex aħna u nagħmlu l-festa tal-om qaddisa ta' Alla mtella s-sema neqjuma f'dan is-santwarju ta' Pinu bil-għajnuna tat-talb tagħha nintrefew minn ħżunietna u ngħixu ħajja qaddisa bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Zakkarija. Għajjad bil-ferħ u infex flena bin Sion għaliex arani ġej biex nagħmar f'nofsok oraklu tal-mulej u kotra kbira ta' ġnus jingħaqdu dakinhar mal-mulej u ma jkunu il-poplu tiegħi. U jiena nagħmar f'nofsok imbagħad inti taraf li l-mulej tal-eżerċiti batni għandek u l-mulej jieħu l-ġuda bħala semu mill-wirt fl-art imqazza u jerġa' jaħtar lil Ġerusalemm. Żommu skiet quddiem il-mulej intom il-ħajjin il-koll għax tembaħ mill-amara imqazza tiegħu. Il-kelma tal-mulej.
Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li Ġesu tela s-sema, l-Apostli reġgħu lura lejn Ġerusalemm mill-għolja msejħa taż-Żebbuġ li hi l-bogħod mill-belt daqs il-mixja tas-Sibt, jiġifieri xi nofs mil. Xi daħlu l-belt, telgħu fil-kamra ta' fuq tad-dar fejn kienu joqogħdu. Huma kienu Pietru u Ġwanni, Ġakbu u Indri, Filippu u Tumas, Bartilmew u Mattew, Ġakbu bin Alfew u Xmun jgħidulu l-imħeġġeġ u Ġuda bin Ġakbu. U l-koll qalb waħda kienu jitolbu flimkien ma' xi nisa u ma' Marija om Ġesu u ma' qrabatu. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. It-tnissil ta' Ġesu il-Messija sar hekk. Ommu Marija, wara li tarset ma' Giuseppi qabel ma morru joqogħdu flimkien, saret bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Giuseppi li kien raġel ġust ma rieċi xandara quddiem kulħadd, għamel il-ħsieb li jibata bil-moħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, derlu l-anġlu tal-Mulej fil-ħolm u qallu: Giuseppi bin David, xejn la tibża tilqa għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fija ġej mill-Ispirtu Santu. Ikolla iben u inti issemmieħ Ġesu għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietu. Dan kollu ġara
biex iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: Ara, ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Emmanuel li bil-silna jfisser Alla magħna. Giuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u laqa lil martu għandu. Il-kelma tal-mulej. Meta nisimgħu dan ir-rakkont tal-Vanġelu, nistaqsi: min jixtieq ikun fiż-żarbon ta' San Giuseppe? Giuseppe jinsab f'qagħda diffiċli, konfuża. Huwa raġel fi kriżi kbira. U nistħallu jara d-dinja nieżla fuqu. Għaliex? Il-mara li kien iħobb għamlitielu, qalbitielu u ħarġet ilha. Immaġina jiġrilek hekk. Ma nistaġibx li seta' għadda minn moħħu hekk żbriex ħsieb illi jelemina it-tarbija mhix programmata. Dik il-persuna li kien qiegħed rasu taħt mannara għalija daħket bih. Tant ħassu ferut li kien qed jikkunsidra mhux biss is-separazzjoni imma id-divorzju. Dik il-persuna li daħħal f'daru u saret parti mill-familja tiegħu kienet ser trexu ma' kulħadd u tħassarlu ir-reputazzjoni tajba li kellu. Min jaf kemm kellu ħolm u proġetti għal-futur. U minħabba imġieba irresponsabbli ta' din it-tfajla kollox sarlu suf. Kellu jaraq l-araq tad-demm biex jiddeċiedi jekk jimxejx mal-liġi u allura ifisser li jirrapportaha u hekk jisponija għal piena ta' tħaġġejr jew jibata bil-moħbi tan-nies. Fuq kollox, nistħajjel li kellu kriżi ta' fidej u mhux żgħira. Għax jibda jistaqsi imma għaliex dak Alla li tant kien iħobb ippermetta li jgħaddi minn dan il-baħar tankwiet. Għanna qudiemna lil Giuseppe jissielet biex ma jereqx fid-djufija. Ma ġembu għandu tfajla apparentament dajfa ħafna, tant li tilfet ġieħa u stess
U stess kien qiegħed imiss il-qjan tad-debolezzi tiegħu. Bir-raġun il-Papa Franġisku isejjaħlu il-kustodju tad-djufija tagħna l-bnedmin. Ħadd minna ma jixtieq ikun fiż-żarbun ta' Giuseppe u veru. Imma rridu jew ma rridux il-ħajja tad-dina il-kol kemm aħna bin dan il-wied tad-dmuħ. L-istorja tagħna personali, l-istorja tal-familji tagħna hija miżewda b'inċidenti bħal dawn li jikxfu id-djufija tagħna. Ġrajiet li jkomplu jagħmluna dejjem iktar dgħajfa. Jien għandi f'moħħi id-djufija fiżika, il-mard, id-batija biex wieħed jaqla il-ħubża ta' kuljum għalih u għall-familja. Lejja, il-faqar. Jiġini f'moħħi id-djufija morali, il-qtieħ il-qalb, il-konflitti, it-tensjonijiet, il-firdiet, il-ġlied ta' bejnietna. Imbagħad hemm ukoll id-djufija spiritwali, ħbib tiegħi. Id-dubji tal-fidej, il-baħ ta' Alla, id-dnub. Imma f'dan id-dlam kif seħħ ma' Giuseppe jiġri magħna ukoll. Alla jibgħat l-anġelu tiegħu biex jurinna dik li San Bernard isejħilha il-kewba ta' filgħodu li tkeċċej id-dlam tal-lejl. Lil Giuseppe l-anġelu qallu tibżax tieħu għandek lil Marija. U biex jagħmillu l-qalb lil Giuseppe fid-diffikultajiet u d-djufija tiegħu mhux biss jgħidlu biex jilqa' lil Marija imma jagħtih ukoll ir-raġuni għaliex għandu jaċċetta f'daru. Qallu għax dak li ser tnissel ġej mill-Ispirtu Santu u inti semmih Ġesu għax hu isalva lill-poplu minn dnubietu. Għalhekk Giuseppe kien kapaċi jeleb id-diffikultajiet, id-djufija għax ma beżax jilqa' għandu lil Marija. Ġesu, Alla. Il-Papa Paolo VI b'dokument sabiħ il-Marjalis Kultus jgħid is-sentenza. Alla tant iħobba, tant għamel ħwejjeġ kbar magħha u għalija. Iħobba għalih innifsu u għalina. Ta' għalih u għalina ukoll lil din il-mara. Ħuti fi Kristu. Ma nibżewx nieħdu lil Marija għandna. Għaliex barra li Marija tieqaf magħna fil-preżenza ta' Ġesu u tressa qudiemu il-ħtiġijiet tagħna, stess jikteb il-Papa Franġisku fil-ferħ tal-Vanġelu kellha fażijiet ta' nixfa, ta' dalma, ta' ċerta dbatija u saħansitra il-lejl mudlam tal-fidi. Marija taf xi fisser it-paċpejġ u t-tsek tan-nies kontra tagħha.
Marija taf x'ifisser li żewġa ma jifhimiex dejjem. Marija taf x'ifisser trabbi l-ulied. Marija taf x'ifisser titlef wild. Marija taf x'ifisser il-pejs tal-anzjani Elizabetta Zakkarija. Marija taf x'ifisser jeqerdula lil-bina biex jagħmlu il-flus minn fuqu bħalma jagħmlu l-baronijiet tad-droga llum. Marija taf x'ifisser li ġenituri kollu ibn il-ħabs. Taf x'ifisser li jkollok ibn bil-kundanna mill-qorti. Marija taf x'ifisser meta wieħed ikun malafamat b'akkużi serji folots. Marija taf x'ifisser joqtlulek lil-ibnek. Marija taf x'ifisser tkun armla. Marija taf x'ifisser is-solitudni. Marija taf saħansitra d-diffikultajiet tal-Knisja fl-ewwel żminijiet. Marija hija xewt tal-firdiet u lejra saħansitra bell-Apostli. Marija taf x'ifisser Alla jabbandonak. Imma Marija hija l-mara li emnet. Il-Konċilju Vatikan it-tieni jgħidilna Marija mhux biss emnet imma imxiet il-qudiem fil-pellegrinaġġ tagħha tal-fidej u żammet sħiħa bil-fedeltà l-għaqda tagħha ma' bina sas-salib fejn mhux mingħajr pjan ta' Alla hija beqgħet wieqfa. Bħala disċiplu ta' Ġesu imma l-iktar fuq il-Kalvarju Marija għarfet li d-djufija umana hija spazju teoloġiku li fih jidher il-misteru tal-għid ta' Kristu. Marija emnet dak li jikteb teologu Bonhoeffer. Alla ma jsalvaniex mid-batija imma fid-batija. Ma jħarisniex mid-dolur imma fid-dolur. Ma jeħlisniex mill-mewt imma fil-mewt. Min dan il-kwadru għażejs u f'dan il-15 tajna prova kemm huwa għażejs għalina. Min dal-kwadru għażejs li tbitter 400 sena ilu, Marja sejħet l-oħtna Carmena Grima biex tersaq lejja. U f'dan il-kwadru tikkontempla l-assunzjoni tagħha fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Għaliex? Għax f'din il-ġrajja eżistijaj. Għandna ir-rebħa definittiva fuq il-mewt, l-akbar għadu tal-bniedem. U għalhekk nistħajjel lil Marija tgħid lil Carmena Grima u lilna għamlu l-qalb għax bil-qawmin ta' ibni Ġesu jiena qelibt l-ikbar mument tad-djufija tal-bniedem, il-mewt.
Wasal fit-tmiem dan il-pellegrinaġġ fejn il-Madonna il-qajnija fil-komunitajiet parrokjali tagħna. Issa li wassalnija lura f'dara ħalluni namlilkom sejħa minn qalbi. Tibżewx tieħdu lil Marija għandkom. Tibżewx tieħdu lil Marija għandkom. Marija hija waħda minna. Marija hi minn ta' ġewwa. Insibula post fid-dar tagħna. Insibula maqgħad fejn tpoġġej magħna. U kull jum insibu ftit tal-ħin u noqogħdu ma' ġenba nitkellmu magħha. U min m'għandux il-ħin jgħid ir-rożarju għal minnu dawk it-tliet avamarijiet mill-qalb li rrakkomandat hija stess. Għalhekk ħadd tkun din il-kewba ta' filgħodu li bir-raġġej fid-dina tagħha li jgħaddu id-dwal tal-kwiekeb l-oħra barra dik tax-xemx li huwa Kristu l-Mulej li tkeċċej id-dlamijiet minn qalbna u minn fostna. Amen. Flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kull li jidher u dak li ma jidhirx mlej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta'Alla, ibnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, ibnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponz Pilatu, mitu difnuh, fit-tielet jum qam minn bil-wiet skont il-kodba mqazza. U għandi jerġa' jiġi bil-glorja b'xam il-ħaq mill-ħajjejn u l-mejtejn. Ma jkollix tmiem l-Ispirtu Sant mulej li għati l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben. Weġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben. Tkellem fuqhom il-profeti, knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarmu mdija waħda, għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet, il-ħajja ta' żmien li ġej. Uti eżies, miġburin faqda ta' mħabba biex nagħtu ġieħ lill-Alla li joġbu jippermetti li Ommu Marija issejjaħ lil Karmela Grima u lil Franġisk Portelli biex jiġu jżuruha f'dan il-post imqaddes u hekk tistiedel lilna nitolbuk mulej biex bil-qawwa tat-talb tagħha bħala nagħmlu dejjem ir-rieda tiegħek u hekk ikollna sehem magħha fil-glorja tas-sema. Għall-Knisja mqazza tiegħek biex bl-għajnuna ta' Marija turi lill-bnedmin kollha li Alla ħalaqhom għall-glorja tiegħu. Turihom it-triq u tgħinhom fil-mixja tagħhom lejn is-sema. Nitolbu. Għall-mexxejja ta' pajjiżna kif ukoll tal-ġnus kollha biex imdawlin minn Omna Marija ifittxu dejjem li jaħdmu għal ġid tal-popli ħalli jgħixu fil-paċi. Nitolbu. Ismanu.
minn dan is-santwarju Għażiża Omna Marija kompli jixħed mulej ħarsa ta' mħabba fuq il-familji tagħna, l-aktar dawk li fihom hemm il-firdiet u l-mard. Nitolbu. Ħajkun il-leħen ta' Omna Marija stedina żgħażagħ tagħna sabiex fis-skiet ta' dan is-santwarju jitalmu jisimgħu u jwieġbu għall-kelma tiegħek. Nitolbu. Minn fuq is-salib inti tajtna lil ommok biex tkun omna. Żommna taħt il-ħarsa materna tagħha ħatkun għalina gwida u għallima spiritwali fil-mixja tagħna lejn is-sema. Nitolbu. Omu li Alla tagħna li jogħġbok issejħilna biex niġew f'dan il-post għaddejs li minnu bl-interċessjoni tal-Verġini Marija mollija s-sema ix-xerret għad kbejr ta' grazzi fuqna, għatina qalb safja u twajba. Ħalli nikbru fil-fidej u immexxijejn mill-kmandamenti tiegħek nitalmu inħobbu lilek fuq kollox u lil ħutna bħalna nfusna. Bi Kristu Sidna. Il-qawwa taħab bħala ta' armata
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla, il-Missier li jista' kollox. Ferħanin fil-festa ta' ibnek, nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir biex b'din il-qima qaddisa u l-grazzja tiegħek niksbu dejjem iżjed il-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr u nfaħrowk u nberkowk waqt li qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni imqazza Marija ta' Pinu. Bil-qalb bla teba hija laqet il-verb tiegħek, stħaqilha tnislu fil-ġewf tagħha ta' Verġni, tat lid-dinja lil dak li ħalaq kollox, u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma' ġenb is-salib hija laqet l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla lina biex tħares bħala wlieda lil bnedmin kollha imnislejn għal ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Sieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli, hija magħhom kienet tistenna l-miġja tal-Ispirtu mwiet u hekk saret iġbija tal-Knisja titlob. Imtella fis-sema fil-glorja tas-sema b'imħabba tahom tieħu ħsieb il-Knisja fid-dinja, tħarisha fil-mixi tagħha lejn is-sema sa ma jasal jowm il-mulej fis-sebħ kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qadisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u bla qiegħda inkantaw. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbok dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum.
Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċej reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom wal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek aħna namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċu kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Ommalla Marija, ma' San Giusepp, ir-raġel ġust tagħha, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnik. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missil li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Missierna li inti f'ismawiet jitqaddis ismek, jiġi salbnatek, ikkull li tritent fis-sema u fl-ard. ħobżna ta' kull-jum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna, għalma nafru minnu ħati għalina, la d-daħħanniex fi t-ġrej. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna, biex nkunu ħilsa dejjem id-nub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-ena u l-miġja tas-Salvatore tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek, inħallilkom isliem natikom islim tiegħi la tħarex lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fija. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn.
danu Ġesu bin Marija. Danu l-ħaruf Talla li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħin dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Tqarbinna mulej bis-sagramenti tas-sema, aħna u niċċelebraw il-festa tal-Verġni Mqazza Marija ta' Pinu. Għamel fil-ħniena tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristus Sidna. Qabel nieħdu il-barka tal-isqof tagħna, nixtieq nirringrazzjakom il-koll, kappillani arċiprieti u kull komunità li f'dawn il-15 veru sabu li ħin joqogħdu taħt il-ħarsa ta' Marija f'kull parroċċa. U nixtieqek inħabbrilkom li min għada kif tafu it-suntier tas-santwarju ġie mżejjen bil-misteri tar-Rużarju. U għalhekk min għada kuljum is-sena kollha fis-7:09 ta' filgħaxija u fid-9 ta' filgħaxija għal min irid jista' jiġi fuq it-suntier jew bil-karozza u se jkun hawn l-imxandar kuljum it-talba tar-Rużarju. Biex hekk anke min iħossu waħdu u jsiba bitqila li jgħidil it-talba jiġi hawnhekk f'riġlejn Omna Marija fuq it-suntier tagħha u jgħid ir-Rużarju. Grazzi, il-Madonna tkompli tberikkom. Qabel toħorġu wkoll sejjer jitqassam il-kull familja ġbija tal-Madonna ta' Pinu. Il-mulej ma'kum. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu